Inċident fatali li s-somma lil kulħadd. Żagħżugħ fl-aħjar tiegħu Alejandro Brincat ma' sħabu magħruf bħala l-Babx tilef ħajtu traġikament f'qasiri l-omor ta' 25 sena u għamet fuq il-post tard it-tnejn fil-għaxija wara li tilef il-kontroll tal-karozza li kienet isuq direzzjoni minn ħattart lejn l-imrieħel qabdet il-bankina u l-ħadid tal-ilquh fuq in-naħa ta' ġewwa tat-triq sakemm ħabtet ma' siġra. Effett tal-ħab tas-siġra nqasmet u l-karozza waqfet f'pożizzjoni vertikali mistriħa marblu ta' struttura li tindika d-direzzjonijiet tat-traffiku. Brincat missier ta' żewġ tibniet żgħar, waħda li se talaq 8 xhur u l-oħra għandha kważi 3 snin, kien maħbub minn ħafna. Plejer mat-tim tal-futbol Vittoriosa Stars, l-aħbar tal-mewt tiegħu ġiet għalihom bħal sajjetta fil-Bnazzi. Ingħaqad mal-Stars dal-istaġun, il-Viċ President tal-Vittoriosa Stars, Lawrence Sejkel, bil-kemm seta' jemmen li ġara. Kien hemm il-logħba l-Inter u l-Milan u kulħadd jiċċajta fuq il-WhatsApp group u f'daqqa waqaf kulħadd. Mbagħad bdew daħlin it-telefonat, isma' x'ma ġarek. U ġiet l-aħbar fuqna. Sejkel jiddeskrivi lil Brincat bħala plejer li qatt ma qal kelma żejda u dejjem bil-bissima fuq wiċċu. Ħassat il-kulħadd u konniex nistennewha. Narħat kien magħna niċċelebraw ir-rebħa. Grazzja kbira għalina u għall-familja u għall-ulidu. Fuq il-mezzi soċjali llum bosta selmu l-memorja ta' Leandro. Il-flog bin-numru 99 libsu l-aħħar darba l-ħadd li għadda u ma' sħabu wara l-logħba iċċelebra r-rebħa tat-tim tiegħu. TVM News għandu l-filmati ta' dashcam ta' karozza li kienet sejra fl-istess direzzjoni ta' Alejandro Brincat u li qabdet eżatt il-mument tal-inċident fatali. B'rispett lejn il-vittma u rabatu l-filmat ma' xandarx, iżda minnu joħroġ il-veloċità eċċessiva li biha kienet qed tinstaq il-karozza tal-vittma u l-impatt qawwi li ġarbet.